3/4 tal-investituri finanzjarji Maltin jippreferu jużaw il-banek lokali biex jinvestu flushom fi prodotti finanzjarji li minnhom jistgħu jtejbu dħul tagħhom permezz tal-imaxxijiet offrudi. Dan joħroġ mill-aħħar indiċi annwali li sar permezz ta' stħarriġ fost 600 investitur Malti li sar mill-kumpanija Misco u ppubblikat mill-Bank of Valletta. L-indiċi wera li 3/4 tal-investituri Maltin jużaw il-banek biex jinvestu flushom segwiti mill-intermedjarji u l-konsulenti finanzjarji bi 23%, 8% jgħidu li jew jinvestu online jew weħedhom. L-aħħar riżultati tal-indiċi juru li wara tnaqqis fl-2018 l-att ta' persuni bi stocks tal-gvern żdied mill-ġdid is-sena li għaddiet u tela kważi nofs l-investimenti kollha li għandhom l-investituri Maltin. 39% għandhom investiment fl-isma waqt li ftit inqas minn kwart tal-investituri għandhom bonds ta' kumpaniji lokali. Il-Bank Lokali saħaq ukoll l-investitur Malti huwa aktar ottimist meta mqabbel ma' riżultati passati. L-aħħar eżerċizzju wera wkoll l-investitur Malti għandu preferenza ċara l-investiment lokali, iżda l-aħħar stħarriġ wera li l-investitur Malti qed juri li preferi taħlita ta' investiment lokali u barrani. Fl-istess waqt ħareġ li l-Maltin għadhom jippreferu jinvestu fil-ġebla. Fil-fatt kważi 40% tal-investituri Maltin iħossu li l-investiment fil-proprjetà huwa l-aħjar għażla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.